Fl-istrina ta' din is-sena nġabret is-somma rekord ta' 6,50,000 euro fit-12 sija ta' maratona illi xandret fuq it-tlet stazzjonijiet ewlenin tat-televiżjoni. Matul l-istrina saru diversi appelli bil-protagonisti jkunu Samuel u Katriel, tfal illi sabu lajnuna minant il-Malta Community Chest Fund. Ġessu, tini s-saxħa biex nejn il-ħattijħor għalla li xiktar mill-li għandi. Ujtini s-saxħa kam nista nejn il-ħattijħor. Għalġik jina xewqa tijaj li nejn il-ħattijħor. F'diskors fit-tmiem l-istrina kif tħabbret is-somma finali, il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca qalet li din is-somma tikkonferma li l-poplu Malti huwa wieħed uniku li jaf jingħaqad u jibqa' joss il-valuri ta' jien jimpurtani minnek. Jiena jimpurtani minnek, hekk tisser l-istrina meta naħdmu b'dal mod biex għandna nkunu nistgħu li l-ħutna Maltin u għawċin li jiġu fil-bżonn intuhom dik l-ispalla li hemm bżonn. Bit-tema jien l-istrina tul il-manifestazzjoni ta' solidarjetà annwali l-istrina 2017 inġabret is-somma ta' 6,50,000 euro. Somma rekord u żieda ta' kważi $500,000 euro mis-somma miġbura is-sena li għaddiet. Matul l-istrina diversi personalitajiet fosthom politiċi libsu kostumi u kantaw jew żifnu ma' kanzunetti popolari brisq din il-kawża. L-istrina bdiet wara nofsinhar fejn infetħet fil-preżenza tal-President ta' Malta, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija flimkien mal-mara tiegħu, il-Prim Ministru u l-Arċisqof ta' Malta. Bħala poplu Malti u Għawċi irridu verament nuru kemm aħna pajjiż kbir, kemm għandna qalb kbira u kemm verament kapaċi naħsbu fis-soċjetà tagħna u f'daw kollha fis-soċjetà li huma l-inqas ix-xurtjati l-iktar fil-bżonn u l-iktar vulnerabbli. Is-somma rekord miġbura tinkludi l-flus miġbura f'attivitajiet ta' ġbir ta' fondi għall-istrina, id-donazzjonijiet li ingħataw bit-telefon u l-SMSs, il-pledges u kumpaniji.